Sion Grek ma nqatlitx fil-post fejn instabet mejta u evidenti li qabel ma nqatlet għamlet minn kollox biex tiddefendi lilha nnifisha. Fil-qorti quddiem il-Maġistrat Aaron Buġejja kompla l-ġuri fil-konfront tal-Libjan Ħabex Ismail ta' 52 sena u t-Tunezin Mawxi Fajxal ta' 55 sena, akkużati bil-qtil ta' Sion Grek illi seħħ fil-Marsa fl-2005. L-espert forensiku Mario Sherrick konferma li Sion Grek ma nqatlitx fil-għalqa fejn stabet fil-Marsa, filwaqt li qal li l-vittma kienet sofrit minn diversi daqqiet ta' strument illi jaqta'u bil-ponta, fosthom fuq sidira, moħħa u fonqa. Sherrick saħaq li l-katavru kellu ħafna ġrieħi għax il-vittma kienet qed tipprova tiddefendi lilha nnifisha. Fatt li juru li l-vittma kienet konxja li kienet qed tiġi aggredita u kien għalhekk li kellha ħafna ġrieħi fuq il-pala tal-id, is-swaba u kellha wkoll diffrejam tajrin. Mario Sherrick xied kif fit-13 ta' April tal-2005 kien instab katavru falqa fil-Marsa li bez ġakketta imċabsa b'decomposition fluids u kellha ħafna dud fuqha. Il-vittma kienet libsa wkoll flokk iswed imċarrat u dublet qasir blu, għalli Grek kienet ilha ħafna jimmejta. Xiet li fl-għalqa ma kienx hemm sinjali ta' ġlieda u għalhekk l-indikazzjonijiet huma li Sion Grek ma nqatlitx fl-għalqa fejn instabet. Sherrick xiet li hu kien eżamina wkoll l-akkużat Ismail Ħabex fejn sablu xi ġrieħi fuq idejh fosthom qatati li kienu jidhru illi saru xi jiem qabel. Il-patoloġisti Marija Teris Camilleri Podesta u Wali Safraz qalu li l-vittma qalet ukoll daqqiet ta' sikkina f'qalba u fuq l-arterja ewlenija tal-qalb filwaqt li parti mill-wiċċ fuq in-naħa tax-xelluk tal-katavru kienet nieqsa. Huma qalu li x'aktarx il-vittma nqatlet madwar ġimgħa qabel ma nstab il-katavru tagħha. Fit-tmiem ix-xhieda l-prosekuzzjoni ddikjarat li m'għandix aktar provi xi tressaq. Id-diviża min-naħa tagħha qalet ukoll li hi m'għandix provi xi tressaq u se tibbaża fuq ix-xhieda miġjuba mill-prosekuzzjoni. Kien hawn li l-prosekuzzjoni għalqet il-proċess ta' provi. L-avukati Edward Gatt u Ismail Bsajla qed jidhru għal Ħabex filwaqt li Simon Mikallef Staffraġ qed jidher għal Mawxi. L-avukat Roberto Montaldo qed jidher bħala parti ċivili għal familja Grek. L-avukati Anthony Vella u Abigail Caruana Vella qed imexxu l-prosekuzzjoni f'isem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali.